Wara 3 xhur ta' konsultazzjoni pubblika f'konferenz tal-aħbarijiet ġew infissra t-tibdiliet li se jkunu qed isiru għall-abbozz tal-avviż legali li bih se jiġi introdott il-liċenzjar tal-kuntratturi. Il-Ministru responsabbli mill-ippjanar Stefan Srinzo Azzopardi qal l-konsultazzjoni pubblika kien hemm rispons b'saħħtu u li l-opinjonijiet li nataw waqt dak il-proċess ġew ikkunsidrati f'dan il-qafas legali għalli din il-bidla hija meħtieġa għal aktar serjetà u għal kwalità ogħla f'dan is-settur importanti għal pajjiżna. Sostna li b'din il-liċenzja l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni il-BCA se jkollha lista ta' nies li jistgħu jaħdmu f'dan is-settur. Il-Ministru sostna li issa l-avviż legali irid jiġi ippubblikat fil-Gazzetta tal-Gvern wara li din il-liċenzja tkun ġiet approvata mill-Kummissjoni Ewropea. Wara il-konkurrenza b'saħħitha li kien hemm fil-konsultazzjoni pubblika, il-Ministru qal li l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni se tagħmel numru ta' laqgħat ta' informazzjoni biex jiġi spjegat lin-nies fis-settur kif se titħaddem din il-liċenzja. Għandna wkoll tisħiħ ta' pjan ta' aktar inizjattivi li fil-ġejjien iridu nkomplu nagħmlu biex insaħħu s-settur fil-mod kif jiġi regolat biex ikun aktar responsabilità, aktar serjetà u kwalità ogħla. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni Ġesmond Muscat kellem dwar it-tibdil li se jseħħ permezz ta' dan l-avviż legali. Dan l-avviż legali jgħid li l-Kumitat għall-Liċenzjar tal-Industrija tal-Kostruzzjoni se jkun magħmul minn 5 membri li 2 minnhom iridu jkunu perit u inġinier li għandhom warrant. It-2 li huma iridu jkunu ilhom jipprattikaw il-professjoni għal mill-inqas 10 snin. L-età minima tal-applikanti għal dawk il-kuntratturi se jiksbu il-liċenzja se tkun ta' 21 sena fl-waqt li għandu ikollhom reputazzjoni u kondotta tajba u għadha finanzjarja xierqa. Ġie spjegat li l-avviż legali jgħid ukoll li kull min ikollu il-liċenzja irid jassigura li kull xogħol ikun kopert polza tal-assigurazzjoni valida li tagħmel tajjeb għal kwalunkwe telf jew ħsara waqt li jkunu qed isiru dawn ix-xogħlijiet. Se jkun qed jiżdied il-poter tal-qorti li tordna is-sospensjoni jew ir-revoka tal-liċenzja f'każ ta' ħtija ta' reat kontra ir-regolamenti. Permezz ta' dan l-avviż legali se jiġu introdotti kategoriji differenti ta' liċenzjar tal-kuntratturi skont kemm għandhom impjegati. Fimna xiridu, fimna s-settur ukoll, fimna l-nies li joqogħdu ħdejn il-binijiet u sejrin lejn liċenzjar ta' tqattiet waqgħu bini biex tal-inqas fuq kullan tax-xogħol ikun hemm xi ħadd responsabbli li jħossib.